tal-limni fuq il-ħajja. Laqas taf xina ħajjajn. Dak tiegħi l-kwattru tiegħi u mitt issa sommu. Kollox irid jaħfu. Jekk jiġili xi ħaġa kont niksibha l-mumi. Jieħu minn aħna kisnan. U tgħidilna ġar eżatt. Inqas ma rajdu ktar ħjar, fimt? Billi mort il-kunvent ma' Katrina, daqshekk x'fiha. Biżar li dak ix-xitan li daħħal ġo darek. U li ħarbtilna familtna sħiħa ħadd ma jista' jsalvah. Oli, lekkum jgħu.